Is-saga ta' David Take ħallet mixawla l-konflitti fil-Partit Nazzjonalista, konflitti li anke meta ma jkunux fid-der ikunu hemm ibaqgħu ftit sakemm minn żmien għal żmien ifuru. David Take kien fost l-iktar voċiferi kontra l-ex-kap Adrian Delija u mhux darba u tnejn tkellem dwar in-nuqqas ta' standards tal-ex-kap iżda issa li sar magħruf li kumpaniji ta' Take għandhom xi jħallsu iktar minn €350,000 VAT ma naqsux dawk li puntaw is-swaba lejn Take u nnutaw l-ipokrezija tiegħu. Iżda anke l-kap Bernard Grech għalaħħa meta faqqet l-istorja tal-ewwel kumpanija lil Take iddefendih. Baqa' jiddefendih sa lejlet li faqqet storja dwar it-tieni kumpanija u anke ftit wara. David Take wieġeb id-domandi tiegħu, jien għandi fiduċja li dak li qiegħed jgħid huwa allura minnu u aċċettabbli. Sakemm il-pressjoni komplet tiżdied u David Take ħabbar sospensjoni finta mill-grupp parlamentari. Ma' sospensjoni finta Bernard Grech ħareġ jiftaħar bl-standards iżda l-kunsillier lokali f'Ħal Balzan, Andre Grech, malar fakru xi standards huma. Sa fejn naf jien il-ġimgħa l-oħra ddefendejtu kif din tista' tkun prova ta' standards għolin, jew il-ġimgħa li għaddiet ma kellekx standards. Il-kumment ta' Grech kien segwit bil-kummenti ta' oħrajn li tkellmu fuq dak li ddeskrivow bħala l-kap tagħhom Adrian Delija u fakru kemm Take kien jajru. Intant dwar din is-sospensjoni ta' Take, il-Partit Laburista qal li s-sospensjonijiet finta mill-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista kulħadd drom. Rexta ta' ftit ġimgħat wara qisu qatt ma kien xejn in-nota tal-Partit Laburista li rimarka wkoll li Bernard Grech għadu ma ħax deċiżjoni waħda li hi waħda. Fid-dawl li Bernard Grech bħal Take ma kienx ħallas it-taxxa dovuta lill-istat fuq medda twila ta' żmien, il-Partit Laburista saħaq li l-kap tal-Oppożizzjoni m'għandux l-awtorità li jagħmel dan għaliex inserta midneb bl-istess dnub li jrid jiddeċiedi dwarhom.